Fadal 10 postijiet għal-finali tas-sibt li ġej fi Vienna għal-Eurovision Song Contest. Lejla jikkompetu għalihom 15 il-pajjiż fosthom Malta, rappreżentata minn Aiden u l-kanzunetta Bella. Fit-tieni semifinali tal-ħamis filgħaxija minn barra Malta mill-Armenja, l-Azerbajġan, il-Bulgarija, ir-Repubblika Ċeka, il-Lussemburgu, Rumanija, l-Iżvizzera, l-Albanija, l-Awstralja, Ċipru, Danimarka, il-Latvja, il-Norveġja u l-Ukrajna. Aiden se jkanta fl-14 post. Insellem li kull minn segwi l-aħbarijiet, tim Malta lesti, preparati, kellna ħafna provi, ninsabu lesti u jiena ninsab veru eċitat. Fl-ewwel semifinali li saret it-tlieta kwalifikaw l-ewwel grupp magħmul mill-Greċja, l-Finlandja, l-Belġju, l-Iżvezja, il-Moldova, l-Iżrael, is-Serbja, il-Kroazja, il-Litwanja u l-Polonja. Il-Eurovision dis-sena qed isir fil-Wiener Stadthalle wara li l-Awstrija rebħet il-konkors is-sena l-oħra. Il-kap tad-delegazzjoni Maltija Kit Ketkuti qal lil-TVM News illi l-esperjenza s'issa kienet waħda pożittiva. Kummenti hawnhekk kienu kelma delegazzjoni kienu pożittiva ħafna dwar il-prestazzjoni ta' Aiden, għandna tim hawnhekk id-delegazzjoni tagħna hija maquda, kulħadd tissapportja lil Aiden, tissapportja l-performance ta' Malta li l-lejla ħanarawha għal-ħabta ta' l-10 u 20 ta' filgħaxija. It-tieni semifinali se tixxandir fuq TVM u TVM Plus għal persuni neqsin l-ismih fit-9 ta' filgħaxija. Minn hawn għall-arena ma fadalli xejn, insellem. وخليتني نستنى